Fil-katekesi tagħna llum eżisti nixtieq inkompli nirrifletti dwar hekk ir-realtà tal-fidi fil-ħajja tagħna bħala dik li hija l-qalba meta Knisja titġedded fil-ħajja tal-fidi tagħha. Meta Alla jqajjem mumenti biex iġedded il-Knisja tiegħu dejjem qajjem nies ta' fidi. L-aħħar darba rajna eżisti kif din kienet it-triq li mxew il-qaddisin ta' qabilna u din hija t-triq li aħna rridu nimxu llum il-ġurnata biex inkunu il-qaddisin ta' żminijietna. Illum sejrin naraw ftit dwar hekk żewġ persuni, ħanibda bihom komplu nirriflettu, ħanieħdu aspetti differenti tal-ħajja tagħna ta' fidi, hekk żewġ aspetti ta' żewġ modelli għal qalbna ħafna tal-fidi li huma Marija u Giuseppi. Jekk insibu l-Evanġelu skont San Luqa, kapitlu 1 vers 45, Luqa kapitlu 1 vers 45. Meta Elisabetta tiltaqa' ma' Marija, Elisabetta tgħid lil Marija dan il-kliem: Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bagħti jgħidilha il-mulej. Hawnhekk eżistijej għandna Elisabetta turi xi ħaġa dwar Marija. X'inhija l-qalba ta' Marija? Forsi aħna jgħidu għax kienet Alla, għax twillet mingħajr id-dnub tan-nisel, għax rimtilla s-sema biruħ il-ġisem. Ċertament dawk huma biex ngħidu hekk il-privileġġi li ġew mogħtija l-Omna Marija. Però il-kelma tal-Alla turina li l-kubur tagħha hija ħinja, hija imbirka mhux għal dan kollu. Hija mbirka lix emnet li jseħħ kull ma bagħti jgħidilha l-mulej. Dak li l-Vanġelu joħroġ mill-qalba ta' Marija hija l-fidi tagħha. Issa nixtieqkom tirrealizzaw eżisti li dan mhuwiex sempliċement kliem Elisabetta. Għaliex, ftakru l-Vanġelu jgħidilna ta' Luqa li meta Marija iltaqet ma' Elisabetta, Elisabetta imtliet bl-Ispiritu Santu. U meta Elisabetta mtliet bl-Ispiritu Santu hija tibda tipprofetizza, tibda tħabbar, tibda titkellem dwar Marija u ma' Marija. Allura dan il-kliem ta' Elisabetta mhux sempliċiment kliem ta' Elisabetta. Fil-fatti Marija ma kienx qaltilha Elisabetta li kien derilha l-anġlu x'qalilha u x'ma qallix u ġara u ma ġarax, ma tgħidilha xejn. Imma Elisabetta hija mnebħa mill-Ispiritu. Bħal meta Xmun fit-tempju kien immexxi mill-Ispiritu. Hawnhekk għandna l-istess Spiritu Santu li niżel fuq Marija ġewwa Nażaret, l-istess Spiritu Santu issa tinqeda b'Elisabetta u qiegħed jirrivela, qiegħed jikxef x'inhu fil-qalba ta' Marija. Ħinja dik li emnet. Min-naħa tagħha Marija fil-Magnificat tgħid kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Marija tgħid li kull nisel minn ġenerazzjoni għall-oħra kif nallum il-Marija nsejħula ħinja. Imma għaliex profondament għandna nsejħula l-Marija imbirka? Hija għaliex emnet minħabba il-fidi tagħha. Jekk Abram kien il-modell tal-fidi tat-Testament il-Qadim, Marija hija il-modell tal-fidi tat-Testament il-Ġdid. Eżisti. Fija aħna nsibu eżattament xiġifieri temmen li tilqa l-kelma talla u tagħmilha tiegħek u taġixxi fuqha u tħallija taħdem fik. Dak li għamlet Marija. Emnet li jseħħ kull ma bagħti jgħidilha il-mulej. Marija tant emnet il-kelma tal-anġlu li fuq il-kelma tal-anġlu marret għand Elisabetta, ħadd ma kien qalilha x'kien ġara f'Elisabetta, imma għax qalilha Gabriel u hija emnitu u marret emnet il-kelma bħalma emnet dak is-sinjal li Gabriel weda illi anka Elisabetta fi xjuħita kien se jkollha tarbija dik li għaliha kienu jgħidu ma jistax ikollha tfal, bħalma emnet dik il-parti tal-messaġġ ta' Gabriel, emnet il-bqija tal-messaġġ ta' Gabriel li hija kellha tnissel ġewwa fiha il-Messija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Imma nixtieq nirrimarka li l-iktar ħaġa li forsi aħna għandna nimitaw il-Marija dwarha u eżisti permettuli ħadd ma jweġġa ħadd ma jieħu għalih
Imma noqogħdu attenti li d-devozzjoni tagħna l-Kattoliċi lejn il-Madonna tkun devozzjoni b'saħħitha, tkun devozzjoni ta' vera. L-Papa Pawlu VI darba minnhom kien qal id-devozzjoni vera hija limitazzjoni. Aħna għandna bżonn verament inħarsu lejn Marija bħala il-mudell tal-fidi fil-ħajja tagħna. Għaliex xi drabi nagħmlu ħafna noveni, kurunelli, talb, wedid, grazzi, statwi, purċissjonijiet, reliġjożità popolari, qed ngħid xejn ħażin f'dawn l-affarijiet fihom infushom, imma dawn qegħdin iwasluna biex f'Marija nimitawha fil-fidi tagħha għax jekk le, frankament, naħlu l-ħin allura nkunu qegħdin ta'. Il-Knisja m'għandha spazju għall-lob. Il-Knisja m'għandha spazju għal xi fashion show ta' statwi. Il-Knisja m'għandha spazju għal devozzjonijiet biex noqgħod nagħmluhom fihom infushom. Jekk dan kollu jgħinna biex Marija tkun verament mudell ta' fidi fil-ħajja tagħna, well and good. Imma jekk le eżistijej, qegħdin ningannaw lilna nfusna. Jekk id-devozzjoni kollha Marjana, aħna għandna numru ta' parroċċi f'Malta għawdex iddedikati l-Marija. Jekk id-devozzjoni tagħna lejn Marija mhix twassalna li aħna nsiru nies ta' fidi li nimitaw il-Marija fil-fidi tagħha l-iktar ħaġa essenzjali, allura ħbib tiegħi qegħdin nitqu bina nfusna qed ningannaw lilna nfusna. Taħsbux li noġbu l-Alla ta'? Ma noġbux l-Alla. Ma noġbux l-Alla. Eżistijej. Nejda, ma noġbux l-Alla. Fl-aħħar katekezi kwotajtilkom litra lil-Lut. Kapitlu 11 vers 6. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob l-Alla. Ara ma naħsbux li nkunu qegħdin noġbu l-Alla għaliex nagħmlu it-tradizzjonijiet reliġjużi tagħna ta'. Għaliex narmaw il-Knisja bid-Damask, għaliex inkantaw l-aqwa kanta strumenti u opri u ma nafxiex fil-Knisja, ara ma nilludux lilna nfusna ta' ma nkunux imqarqin, ingannati u ma ningannawx lil xulxin. Jekk wara dan kollu m'hemmx realtà ta' fidi, qed naħlu l-ħin, qed naħlu l-flus, qed naħlu l-enerġija u qed nagħtu skandlu lil min irid jgħix ħajja ta' fidi awtentika fil-Knisja. Għandna bżonn konverżjoni fuq dawn l-affarijiet eżistiji. U hija ħasra, jiena konvint li omna Marija ma tkunx kuntenta li aħna nagħmlu dawn l-affarijiet biex nonorawha jekk m'hemmx il-ħajja ta' fidi, jekk maħniex nimitawha f'din il-virtù, f'din ir-realtà l-iktar profonda f'Marija. Aħna l-Marija ma nistgħux nimitawha fl-immakulat kunċepiment tagħha, ħadd minnha ma twieled mingħajr nub oriġinali. Aħna l-Marija ma nistgħux nimitawha li nkunu mtellajn is-sema bir-ruħ il-ġisem. Le, aħna fiex nistgħu nimitawha l-Marija? Fil-fidi. Fil-fidi eżistijaj. Ejjew nħallu l-Marija tkun mudell verament ta' fidi. U nixtieq eżistijaj għaliex tant insara kattoliċi aħna għandna l-Marija ħafna l-qalbna. Per jew naraw li tkun għal-qalbna raġunijiet tajbin li huma raġunijiet ta' fidi. Għaliex jekk dak kollu li nagħmlu mhux iwassalna biex nikbru fil-fidi, allura qegħdin nedew bina nfusna. Ninqdew bil-Knisja għal ħobbijiet tagħna. Ninqdew bil-Knisja biex nippromovu it-talenti artistiċi tagħna. Ninqdew bil-Knisja biex nippromovi lili nnifsi. F'daw l-affarijiet kollha daw il-manifestazzjonijiet li jduru madwar Marija eċetera. Fil-festi tagħna u f'affarijiet reliġjużi, f'devozzjonijiet eċetera. Il-fidi eżistijaj. Daħluha f'moħħkom u f'qalbkom. Ejjew nedukaw lil xulxin. Ejjew ngħinu lil xulxin nikkonvertu. M'hemmx għalfejn inkisru kollox. M'hemmx għalfejn ma nafx nagħmlu. Le, il-konverżjoni tal-qalb. Għax fl-aħħar mill-aħħar
fejn iġbijat, il-proċessjonijiet, daw id-devozzjonijiet, l-oriġini tagħhom kien ġej mill-fidi ta' missirijietna. Aħna sfortunatament ħafna drabi li ġara żammejna l-forma esterna, id-devozzjoni, nilbes il-labtu, daw l-affarijiet kollha insomma. Imma għandna l-fidi ta' missirijietna li bdew daw l-affarijiet, jew spiċċajna bil-formalitajiet imma vojta mill-fidi. Għandna l-affarijiet ta' barra ma il-kontenut tal-qalba mhux qiegħed hemmhekk. U allura l-affarijiet saru folklor reliġjuż. U issa tgħidli anke l-folklor għandu l-valur tiegħu, ma ninnegax li l-folklor għandu l-valur tiegħu, imma jekk il-Knisja nirriduċuha għalhekk qed naħlu l-ħin. Eżisti. U maħniex ngħinu in-nies ta' żminijietna. Eżisti. Niftħu għajnejna u nirrealizzaw li għandna ruxmata il-maġġoranza ta' ħutna Maltin li daw l-affarijiet m'għadhomx jagħtuhom sens għal ħajja tagħhom. Tgħidli allura qed tgħid li min jagħmel daw l-affarijiet fihom infushom huma ħżiena, le fihom infushom mhumiex ħżiena, imma jekk mhumiex jagħtu sens għaliex mhumiex jagħtu sens. Irridu naraw, biex qed ngħid li jekk bil-fors, irridu naraw li jista' jkun li ċerti affarijiet m'għadhomx jagħmlu sens għax ma jesprimux fidi, jesprimu biss kultura ta' reliġjożità. U għandna bżonn eżistijaj immissu subajna fuq il-pjagi tagħna fil-Knisja. Kif Tumas poġġa subajh fuq il-pjaga tal-kustat ta' Ġesu. Anka saċerdoti eżistijaj. M'għandniex bżonn saċerdoti li noqogħdu naħlu l-ħin ninvestu flus, ħinijiet, enerġija f'affarijiet li mhumiex jesprimu l-fidi. Eżistijaj. Qed noqtlu iżbuħija tas-saċerdozju meta aħna stess nidħlu f'daw l-affarijiet. Jekk ma nkunux aħna stess li nippromovuhom meta nafu li l-affarijiet mhumiex sewwa. Mhux faċli eżistijaj. L-ebda operazzjoni mhija faċli. Qed ninsisti dan madwar dak kollu li jdur ma' Omna Marija għaliex għall-grazzja tal eżistijaj. Iġbija ta' Marija tant sabiħa. hija l-mara mimlija bl-ispirtu, mimlija bil-kelma, l-mara li temmen. Imma junu qoddu attenti li ma ntrasformawx il-Marija f'xi ħaġa oħra. Eżistijaj. Ma ssir simbolu ta' pika, ma ssir simbolu ta' firda fil-parroċċi tagħna. Simbolu ta' poter, simbolu ta' klikek. Dawn kollha mhumiex minn Alla, nazzarda ngħid li huma mix-Xitan anzi, l-infiltraw fil-Knisja. U ma' Marija nixtieq inżid persuna oħra żgħiża, bniedem ta' fidi li hu mudell għalina, San Ġusepp. Illi San Mattew kapitlu 1 vers 17 isejjaħlu ir-raġel ġust. Ir-raġel ġust. Issa nixtieqkom tirrealizzaw ġust, waħda mill-kwalitajiet tar-raġel ġust, tal-bniedem ġust fil-Bibja hija din. Jekk issejbu littra lil Lut kapitlu 10 vers 38 jgħidilna hekk il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi. Imma jekk jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih. Mela li San Ġusepp kien raġel ġust, f'termini tal-Bibja, jiġifieri kien bniedem li jgħix bil-fidi u Alla b'dan jitaxxaq min jgħix bil-fidi. Jekk jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih, jagħmilha ċara. Jagħmilha ċara. Il-missier għalhekk sab l-għaxqa tiegħu f'Ġesu għax kellu fidi għamja fil-Ġesu falla l-missier. Dan il-vers tal-ittra lil Lut, il-bniedem ġusti jgħix bil-fidi, Lut 10 vers 38, huwa meħud mill-ktieb ta' Ħabakkuk kapitlu 2 vers 4. U nsibuh kwotat darbtejn oħra minn San Pawl, fl-ittra tiegħu il-Galatin kapitlu 3 vers 11 u fl-ittra lir-Rumani kapitlu 1 vers 17. Il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi. Ejjew inħallu anke l-San Ġusepp fil-ħajja tagħna bħala mudell ta' fidi, bniedem ġust. Ejjew anke l-San Ġusepp ma nirriduċuhx biex naqraw il-grazzi. Jew worst biex nippekaw bih mal-Madonna, eżistijaj.
Ġifieri dawn huma kollha ħmerijiet. Ħmerijiet mhumiex minn Alla, m'hemmx l-Ispirtu Santu f'dawn l-affarijiet. M'hemmx, ġifieri huma bluwa tal-moħħ, huma erq tax-xitan, m'hemmx fejn iddur. U ma noqgħodux nippruvaw nimmaskrawhom b'xi ħaġa sabiħa għax mhijiex. Mhijiex. Ejjew il San Giuseppe anke nħarsu lejh bħala l-bniedem ta' fidi. Eżistijej. Il-mument kifex il-ħajja ta' Giuseppi. Il-fidi tiegħu toħroġ il-fatt li meta Alla beda jaħdem f'Marija, meta Alla beda jaħdem b'mod ġdid fil-familja tiegħu, Giuseppi jitħawwat. Jitħawwat hija xi drabi meta Alla jidħol f'ħajjitna jħawwetna. Jaqlbilna l-proġetti tagħna ta' taħt fuq. Filli kellek proġett tal-uliedek, filli f'daqqa waħda tbiddel tal-proġett, inti minn għalik ibnek ħajsirlek ma nafx min u ma nafxiex u għall-estejtlu l-biznis u kellek karriera f'daqqa waħda l-mulej sejjaħlu u int ma tistax taċċetta. Bintek minn għalik ma tafx minn ħatilħaq u tiskopri tissir soru u tirribella jqum l-irbifem kollha. Alla jħawwadlek il-pjanijiet minn għalik mixi triq tiltaqa' mal-mulej u jibdillek il-valuri tiegħek issa. Il-pjanijiet tiegħek jagħmelhom ta' taħt fuq. San Giuseppe dak li ġralu eżisti. Però l-għażliet tiegħu għamilhom fil-fidi ta' bniedem ġust li kien. Li jilqa' anke l-kelma illi taħ l-anġlu fil-ħolm. Marja u Giuseppe eżisti huma għalija personali huma ġiex mudelli kbar li l-Vanġelu jagħtina ta' nies li għexu verament fil-fidi. Ir-relazzjoni tagħhom Malla u fidi li ma kienitx fit-talb f'devozzjoni imma li sarfet f'azzjoni li taqta' fil-laħam il-ħaj f'deċiżjonijiet illi kellhom jieħdu fil-ħajja ta' kuljum. Ta' kuljum. Ħudu l-Giuseppi, qedtilkom il-fidi tkun bnija fuq il-kelma ta' Alla, kull kelma li huwa jirċievi Giuseppi qumu jobdi, laqqas jiddiskuti, laqqas jobdi. Jgħidu itlaq minn dal-post għaliex Herodis joqtlu jitlaq, imur l-Eġittu, jibqa' l-Eġittu sentej, jibqa' sentej, jgħidu ssejja lura, jiġi lura. Ara x'taħwit, umanament taħwit dan. Mela dan fil-li kien raġel is-set li għatem f'Nazaret, ħagrazzja ma' di Marija u f'daqqa waħda. Alla ddeċida li jħarbatlu il-pjanijiet kollha. U jaċċetta, għax dan hu l-bniedem ta' fidi eżistijej. Mhux il-bniedem li jaqa' fil-Alla, li jiddomanda l-Alla, li jiddetta l-Alla, li jidajballa. Huwa l-bniedem li għandu l-fiduċja, li anke ma nifhimx kollox imma l-mulej qed imexxi l-istorja tal-ħajja tiegħi. Giuseppe ċertament ma fim kollox, Marija ċertament ma fimx kollox, ma rawx il-pjan sħiħ, ma kunux jafu fejn ħatwassalhom din l-istorja tagħhom ma' Alla. Però imxew pass pass mal-mulej f'ħajjithom. Imxew mal-mulej pass pass u bdewh pass pass fil-mixja tagħhom. Ejjew anke f'San Giuseppe nimitaw dan li kien raġel ġust u nerġa' nikkwota Lut 10:38. Il-bniedem ġusti jgħix bil-fidi, imma jekk jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih. Dan kien Giuseppi, ir-raġel ġust li jgħix verament il-fejt. Tak minnkom li intom devoti ta' San Giuseppe, ngħidak li qed il-Madonna dwar Marija. Ejjew anke f'Giuseppi nimitaw din il-fidi tiegħu fil-ħajja tagħna. Ma nirriduġux il-San Giuseppe għal ma nafxiex. Eżisti, immunejtu omna daw żewġ pilastri kbar. Il-madwaru daw eħxu ma' Ġesu, l-iktar ġiex minn nies qrib Ġesu l-relazzjoni tagħhom mal-mulej kellha tkun fil-fidi eżisti. Taħsbux li għax eħxu ma' Ġesu fil-ġisem, il-Ġesu rawh bajnihom issewħ bidejhom eħxu daqshekk qrib ma kellhom bżonn il-fidi tafux, kellhom bżonn fidi ikbar naħseb jiena. Li tmiżdik it-tarbija u temmen li huwa Alla li sar bniedem. Mhux fidi trid. Mhux fidi trid li tibqa' timxi mal-mulej f'dik il-persekuzzjoni mill-bidu meta anke d-tarbija għadhom qed jaraw jitwielet għadu ġewwa Marija. Eżisti verament ifqu intom il-kolli devoti ta' Marija u ta' Giuseppe, imma anke jekk mintkom siru. Imma jew ikonna devozzjoni ġusta li nimitaw il-fidi tagħhom. Il-fidi eżistija hija wieħed mill-ġiex kmandamenti illi tagħna Ġesu. Ġesu tagħna ġiex kmandamenti prinċipali.
Forsi f'moħħkom imur li nħobbu l-Alla u nħobbu l-xulxin. Le, li nħobbu l-Alla u l-xulxin mhumiex ġiex kmandamenti, huma kmandament wieħed dawka skont il-mulej. Il-ġiex kmandamenti li l-mulej tagħna jekk dak li Alla jrid minna f'Ġesu huwa dak li hemm fl-ewwel ittra ta' San Ġwan kapitlu 3 vers 23. 1 John 3:23. Meta San Ġwan jgħidilnek dan hu l-kmandament tiegħu. X'inhu l-kmandament tiegħu li tagħna Ġesu? 2. Li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu, l-ewwel wieħed huwa li nemmnu f'Ġesu, it-tieni li nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Dawn huma iż-żewġ affarijiet li għamlunna insara, li għamlunna dix-xibli tal-mulej, li nemmnu fih u li nħobbu l-xulxin. Hawnhekk għandna eżistijej kif il-fidi u l-imħabba mhumiex mifruda minn xulxin. U għan-nisrani l-ewwel tiġi l-fidi, u mbagħad mill-fidi tiegħu toħroġ l-imħabba lejn xulxin. Il-fidi tagħna f'Ġesu u mill-fidi tagħna fih toħroġ l-imħabba ta' bejnietna. Għalfejn qed nagħmel din l-enfasi. Għaliex sfortunatament aħna qegħdin neħtlu f'mentalità ta' ngann għarrieqa jiġifieri. U di qed tidħol fil-Knisja, meta qed ngħid fil-Knisja qed nifhem fil-mamdin. Kelma Knisja tfisser il-miġburin li mamdin li jinġabru fl-imkien. Wieħed mill-inganni li qed tidħol li l-imħabba ta' bejnietna mhijiex mibnija fuq il-fidi, imma mibnija fuq jaħasra miskin, inġebdu kollox, nibdlu kollox biex kollox jidħol fih u għax nitħassru kulħadd il-ħażin nibdew ngħidu lilu tajjeb. Biex ma nweġġaw lil ħadd, biex ħadd ma jieħu għalih, biex ħadd ma jiddendel il-geddum, biex in-nies ma nbeduhomx mill-Knisja, imma skużawni jeżisti. B'daw raġunamenti qegħdin nittradixxu l-Kristu, qed nittradixxu l-Vanġelu. L-imħabba mhijiex illi kollox okay. Issa nifhem li hemm ċirkostanzi fil-ħajja li huma qiebsa li huma diffiċli u l-mod kif nitkellmu, l-mod kif inġibu ruħna, l-mod kif napproċċjaw bin-nies, granted dan kollu noqogħdu attenti kif nagħmluh b'ħafna mħabba delikatezza. Però dan ma nistgħux inġebduh sal-punt illi inwarbu l-fidi tagħna l-barra, din mhix imħabba mibnija kif irid Ġesu. Kulħadd jgħid għax Alla jħobbni kif jien. Alla jħobbok kif int, imma biex ma tibqax kif int. Sorry. Ġifieri għax inkella nagħmlu karikatura ta' Alla, qed noħolqu Ġesu li mhuwiex tal-Vanġelu ta'. Jien din hija ħaġa li tinkwitani jeżisti fi żminijietna. Inkwitat minna ġenwinament. Għax jew omja anke fil-Knisja xi drabi maħniex nirrealizzaw jekk ma nippromovux b'diskors jew b'nuqqas ta' diskors din mentalità qegħdin noħolqu Kristu fals. Qegħdin noħolqu immaġni falsa ta' Ġesu. Fisem l-imħabba, tolleranza u kollox, qed noħolqu immaġni falsa. Mhix l-immaġni li għandna fil-Vanġelu. Qed noħolqu l-Kristu aħna. Eżisti biex nakkomodawh tal-mod li kulħadd toħossu okej. Insejna l-Ġesu għalina biex nikkonvertu rridu nbidlu dan u dan il-messaġġ le. Naħsbu li nħobbu lil xulxin, jiġifieri hekk kollox jgħaddi. Dik mhix imħabba li kollox jgħaddi. L-imħabba li waslek ukoll għall-verità. Imma jiena l-ewwel irid nkun qed nimxi fil-verità, kien l-ewwel irid tkun qed nibni fuq il-fidi, jiena nħobbok skont mal-fidi tiegħi turini. Skont mal-kelma tal-Alla turini, skont il-verità li urina Ġesu. Il-bqija, inti jiena nista' nagħmlek tal-mod li inti tħossok aċċettat f'kollox, imma nkun qed nitħaq bik jekk qatt ma waslek lejn il-verità, lejn il-kelma tal-Alla. Ċertament, hija mixja, hija kumpassjoni, hija ħniena, hija modrija, imma li twassal għal fidi sieħa, għal verità sieħa. L-Ispirtu Santu mhux l-Ispirtu tal-imħabba, ma l-Ispirtu tal-verità skont Ġesu. Allura l-fidi u l-imħabba aħna ma nistgħux nifirduhom minn xulxin. Il-Knisja hija komunità ta' fidi u hija komunità ta' mħabba. Ma nistgħux nirriduċiw ngħidu biss li hija komunità ta' mħabba. Hija wkoll komunità ta' fidi, dawn huma żewġ kmandamenti li tagħna l-missier ma nistgħux nifirduhom. Nerġa' nikkwota l-ewwel ittra ta' San Ġwan chapter 3 verse 23 li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu lil xulxin kif wissiena hu. Inħeġġeġkom eżistijaj sabiex jekk matul din il-ġimgħa sa katekiżi oħra
tagħmlu ftit eżami ta' kuxjenza u taraw ftit fil-mixja tagħkom. Rajna llum fis-sempliċità il-Marija u l-Ġuseppi li jridu jkunu l-mudell tal-fidi tagħna. Ejjew naraw li devozzjoni tagħna vera lejn Marija u Ġuseppi fil-ħajja tagħna bħala Ansara Kattoliċi tkun verament kif għandha tkun. Li f'Marija u Ġuseppi aħna ninġibdu mill-fidi tagħhom u ngħixu il-fidi tagħhom. U tieni ħaġa nirrealizzaw li fil-mixja tagħna fil-komunità nisranija il-fidu u l-maħabba ma nistgħux nifirduhom minn xulxin.